Inselmilkom. Illum it-tlieta ta' Awwissu nilqawkom għal qudiesa Rożarju mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-Evanġelju tal-lum se nisimgħu kif waqt li kienu f'nofs mal-tempata Ġesu resaq lejn id-dixxipli u qalilhom għamlu il-qalb. Kemm għandna bżonn din il-kelma ta' Ġesu f'waqtiet ibsin tal-ħajja tagħna. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa tal-mewt u l-qawmin ta' Ġesu mill-imwiet. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Iqaf mulej mal-qaddija tiegħek u xerred dejjem tjubitek fuq kull min jitolbok. Ġeddu ħares kull ma joġob lilek f'dawk li bġieħ tagħhom jarfuk bħala ħallieq u mexxej. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien Mirjam u Aron gergru kontra Mosè minħabba il-mara minn Kus, għax kien ħabb martu waħda minn Kus. U huma qalu, jaqgħu il-mulej lil Mosè biss kellem, ma kellimx lilna wkoll. U l-mulej semagħhom. Mosè kien bniedem umli, l-aktar umli fost il-bnedmin li hawn fuq wiċċ l-art. U l-mulej minnu fih qal lil Mosè, lil Aron u lil Mirjam. Oħorġu it-tlieta li intom lejn it-tinda tal-laqa. U ħarġu t-tlieta li kienu. U niżel il-mulej fil-kolonna tas-sħab u qgħad fil-bib tat-tinda. U sejjaħ lil Aron u lil Mirjam u resqu t-tnejn u qalilhom: Issimgħu minni, jekk xi ħadd minnkom ikun profeta, jien il-mulej nidirlu f'viżjoni u nkellmu fil-ħolm. Mhux hekk ma' Mosè il-qaddej tiegħi, il-bniedem li fdajtlu dari, jien inkellmu wiċċ b'wiċċ. Inkellmu mhux biex biegħat imma bid-dir u jara s-sura tal-mulej. Kif mela ma bżajtux titkellmu kontra Mosè il-qaddej tiegħi? U l-mulej xel bil-qilla għalihom u telaq. Kienet għadha anqas biss telet is-sħaba minn fuq it-tinda, meta Mirjam inksid bil-ġdiem, bajda bħas-silġ. Aron ħares lejn Mirjam u ra kollha ġdiem. U Aron qal lil Mosè: Nitolbok, ja Sidi, la tħallihiex nittebbaw bil-pis ta' dnub li aħna tbellaħna biex għamilna. Tħallihiex qisha xi ħaġa imwielda mejta minn ġu fomma, ġisimha nofsu mit-tiekel. U Mosè għajjat quddiem il-mulej u qal: O Alla nitolbok, fejn jaqa'? Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Għas-salm inwieġbu flimkien, mulej ħassar ħtijietna għax dnibna. Flimkien, mulej ħassar ħtijietna għax dnibna.
Ikollok ħnina minni, o Alla, fit-tjubitek, fil-kopor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kolli mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Flimkien, mulej ħassar ħtijietna għax nibna. Għax jien nara fom ħtijieti u dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kontrik biss jiena dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Flimkien, mulej ħassar ħtijietna għax nibna. Hekk jien naraf is-sewwa tal-kelma tiegħek u bla teba jidher il-ħaq tiegħek. Ara jiena ssawwart fil-ħtija u fid-dnub nislitni ommi. Flimkien, mulej ħassar ħtijietna għax nibna. Oħloq fija qalb safja, o Alla, u spiritu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispiritu qaddis tiegħek. Flimkien, mulej ħassar ħtijietna għax nibna. Rabbi, inti l-liben ta' Alla, inti is-Sultan ta' Izrael. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Wara li l-folla kielet Ġesu minnu fih ġiel li d-dixxipli jitilgħu fuq id-dgħajsa u jmorru qablu x-xatt ieħor sakemm jibgħat lin-nies. Wara li bagħathom lin-nies tela waħdu fuq il-għoljiet biex jitlob. Xejn sar fil-għaxija kien għadu hemm fuq waħdu. Id-dgħajsa kienet diġà f'nofs il-baħar titħabat mal-mewġ għax kellhom ir-riħ kontra tagħhom. Fir-raba' sara tal-lejl mar lejn in-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar. U marawh miexi fuq il-baħar u twerru. Dan xi fantażma qalu u qabdu jgħajtu bil-biża'. Iżda hu minnu fuq kellimhom u qalilhom għamlu l-qalb jiena hu tibżgħu xejn. Wieġeb Pietru qallu mulej jekk huwa int ordnali niġi ħdejk fuq l-ilma. Ejja, qallu Ġesu. Pietru niżel mid-dgħajsa u qabad jimxi fuq l-ilma u jersaq lejn Ġesu. Iżda meta ra li r-riħ kien qawwi, beża, ħabat jereq u beda jgħajjat u jgħid: Salvani mulej. Malajr Ġesu mett idu, qabdu u qallu: Bniedem ta' fidi żgħira, għaliex iddubitajt? Meta mbagħad it-tnejn telgħu fid-dgħajsa, ir-riħ waqaf. Dawk li kienu fid-dgħajsa nxteħtu jqimuh u qalulu: Tassew int bin Alla. Qasmu għan-naħa l-oħra u marru fl-art ta' Ġenezzaret. In-nies ta' hemm marfuh u xerdu l-aħbar ma' dawk li nħawi kollha. Dew irresqulu qudiemu l-morda kollha u jitolbuh iħallihom imissulu mqar tar fil-libsa. U daw kollha li missewh fiequ. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnattfu minnu biedna. Fir-rakkont li għatina San Mattew ta' dan il-mument meta Ġesu jiltaqa' ma' sħabu fuq il-baħar, jidħol ukoll il-personaġġ ta' Pietru. Pietru donnu jagħmel sfida ħelwa lil Ġesu. Jekk huwa int ordnali niġi ħdejk fuq l-ilma. Ejja. Dik il-kelma hija kelma li Pietru semaħħa, ejja warajja. Din id-darba Ġesu jilqa l-isfida ħelwa ta' Pietru u jagħtih l-istess qawwa tiegħu li jimxi fuq l-ilma. Ejja, qallu Ġesu.
U Pietru jobdi lill-imgħallem u jaqbad jimxi fuq l-ilma li għamel l-istess ħaġa li raw lil Ġesu jagħmel, imma jiddubita. Jara li r-riħ huwa qawwi, jibża u jaħbad jereq. Dak li salva lil Pietru hija l-umiltà profonda tiegħu. Salvani mulej. Jifhem li dak li taħ il-qawwa jimxi fuq l-ilma huwa wkoll is-Salvatur li kapaċi isalvah. U Ġesu jagħmel ġest kommoventi ħafna li nixtieq li niftakru dejjem. Imitt idu, jaqbad lil Pietru min idu u jgħidlu bniedem ta' fidi żgħira, għaliex iddubitajt? Meta aħna fiċ-ċirkustanzi diffiċli tal-ħajja inħossuna qegħdin nerqu, kif aħna stess il-Maltin inħobbu nużaw bħala espressjoni, inħossni qiegħed nereq. Ejjew ngħidu lill-mulej biex isalvana. Salvani mulej. Il-mulej imitt idu li bħala l-irxoxt illum għandha l-marki tas-salib, tal-imsiemer. U dik lid taqbadna minn idejna u salvana. In-nies tant jemnu fil-qawwa ta' Ġesu li mhux biss iresqu qudiemu il-morda kollha, imma jitolbuh iħallihom imissulu mqar tarf il-libsa tiegħu. Il-Vanġelu jgħidilna dak kollha li missewh fiequ. Aħna għandna l-grazzja li l-Ġesu nirċevuh fl-Ewkaristija. It-talba tal-Knisja hija talba li aħna nitolbu qabel nitqarbnu. Ma jistħoqlix li tidħol ġewwa fija, li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, imma qgħid kelma waħda biss u ruħi tkun imfejqa. Jew nitolbu biex aħna nirċievu l-Ġesu nirrealizzaw li qegħdin nirċievu is-Salvatur tagħna li għandu l-qawwa jgħinna meta nkunu qegħdin nerqu, għandu l-qawwa ifejjaqna u jsalvana. Ejjew nitolbu l-mulej ikompli isalvana bil-ħnina tiegħu. Nitolbuk mulej għall-Knisja b'mod speċjali l-Qudusija tiegħu il-Papa biex ikompli jirkupra b'saħħtu, jagħtih il-mulej omor twil, saħħa, qdusija u paċenzja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll biex meta nħossuna f'diffikultajiet, inħossuna bħal Pietru qegħdin nerqu. Aħna jkollna l-umiltà li nersqu lej il-mulej, salvana mulej. U jkollna l-faraġ li nħossu li tiegħu qiegħda terfana, tfejjaqna u salvana. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Aħna li għandna x-xorti nersqu lejn it-qarbin imqaddes, nitolbu l-mulej ikun il-faraġ, is-sliem u s-serħ tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna mill-quta mill-pandemija madwar id-dinja kollha anke fostna. Nitolbu għal ħutna morda u dawk kollha li qegħdin jieħdu ħsiebhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna mejtin, mod speċjali dawk li mietu f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet. Biex intom mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna. U tagħtina l-grazzja li aħna infittxuk biex tfejjaqna u salvana bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu u għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tiba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Għamel li aħna wkoll inkunu offerta li tibqa' l dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħajr. Għax int fit-tiba tiegħek ħlaqt il-bniedem u wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu, fil-ħina tiegħek fdejtu bi Kristu Sidna. Bih iqimu l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabru tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokol tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u qed taqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu
kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla, Ġesu, għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieb u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Ibqa għajn dejjem mulej lil dawk li tajjex bid-don tas-sema. U kif qatt ma teda tagħmlilhom il-ġid, għatihom ukoll li jkun jistoqilhom il-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, Irroddu ħajr lill-Alla. Nofru dan ir-rużarju skont l-intenzjonijiet tal-Quddusija tiegħu il-Papa għax-xahar ta' Awwissu biex il-Knisja tiġġedded fl-ispirtu u d-dawl tal-Evanġelju. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wara l-ara tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma naffru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fi tiġrib isseħħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu rabtuh ma' kolonna u flagellawh. Missierna li inti bismewwiet, tqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, id-daħannix fit-tġrib seħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu inkurunaw kuruna tax-xewk. Missierna li inti bismewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, id-daħannix fit-tġrib seħlisna mid-deni. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddis ismek tiġi saltinatek. Kull li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina iddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti bis-smewwiet itqaddis ismek tiġi saltnatek. Kull li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina iddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik, Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slim għalik. Lilek inajtu għali xaħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna nikkunolf u f'dan għal-wit ta' dmuħ. E għamela avukata tagħna, dawallejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti bismewit jitqaddis ismek, tiġi saltnatek. Ikulli tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, id-daħannix fit-tġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-graqsi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jidifuqhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qattal b'tana. Kristu il-qattal b'tana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopa lina. Imqazza Alla. Itlopa lina. Imqazza xebba ta' ġbejbi. Itlopa lina. Om ta' Kristu. Itlopa lina. Om il-Knisja. Itlopa lina. Om tal-ħnina. Itlopa lina. Om tal-grazzja talla. Itlopa lina. Om muxebba. Itlopa lina. Om it-tama. Itlopa lina. Om li zjed safja. Itlopa lina. Om li zjed nadifa. Itlopa lina. Om bla teba. Itlopa lina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlopa lina. Om tal-ħaġe. Itlopa lina. Om tal-pariri tajje. Itlopa lina. Om ta' min ħalaqna. Itlopa lina. Om ta' min salvana. Itlopa lina. Xebba kollu kaħal. Itlopa lina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlopa lina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlopa lina. Xebba kollok seta. Itlopa lina. Xebba kollok ħnina. Itlopa lina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlopa lina. Mera tal-dusija. Itlopa lina. Tron tal-erf. Itlopa lina. Bidu tal-ferħtana. Itlopa lina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlopa lina. Amara ta' kull grazzja. Itlopa lina. Amara ta' kull tiba. Itlopa lina. Warda mistika. Itlopa lina. Torri ta' David. Itlopa lina. Torri ta' lavorju. Itlopa lina. Dar ta' d-der. Itlopa lina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlopa lina. Bib ta' sema. Itlopa lina. Kewgba ta' filodu. Itlopa lina. Saħħa tal-morda. Itlopa lina. Ken tal-midinbin. Itlopa lina. Faraġ tal-migranti. Itlopa lina. Faraġ tal-imniktin. Itlopa lina. Għajnuna tal-insara. Itlopa lina. Sultana tal-anġli. Itlopa lina. Sultana tal-patriarki. Itlopa lina. Sultana tal-profeti. Itlopa lina. Sultana tal-apostli. Itlopa lina. Sultana tal-martri. Itlopa lina. Sultana tal-konfessuri. Itlopa lina. Sultana tal-verġni. Itlopa lina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlopa lina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlopa lina. Sultana mtella s-sema. Itlopa lina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlopa lina. Sultana tal-familja. Itlopa lina. Sultana tal-paċi. Itlopa lina. Ħaruftalla li tneħid nubiet tad-dinja. Afrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħid nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Malla Biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-arunatana kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infer lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe.
Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna min kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrocco. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Il-barka sagramentali twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Il-kumplament tal-ġurnata tajba.